Silvana Muscata, 36 sena, nstabet mejta fuq sodda mottija bi gverta fl-appartament tagħha fi triq l-Isponos f'San Pawl il-Baħar. Instabet minn waħda tal-ħabta tal-10:15 tal-ħamis filgħodu. Maħsuda kif kienet din mill-ewwel ċempla tal-għajnuna u hemm bdiet investigazzjoni mill-pulizija mexxija mill-iskwadra kontra l-omiċidi. Mill-ewwel stħarriġ jirriżulta li l-vittma kienet ilha mejta għal diversi sigħat, għalkemm għad mhux magħruf kemm ħin eżatt, xi ħaġa li trid tiddetermina l-awtopsja. Jirriżulta li l-vittma qalat 5 daqqiet arma bil-ponta fil-parti ta' fuq ta' ġisimha u jista' jkun il-pulizija sabet l-arma li ntużat fid-delitt. Dan għax l-investigaturi sabu sikkina fil-komun tal-appartament. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis wara nofsinhar, il-pulizija konfermaw mal-ewwel li bdew iqisu l-każ bħala wieħed omiċidju. L-uffiċjali tal-korpi konfermaw li l-allegat aggressur huwa ta' nazzjonalità barranija, qed jaħsbu wkoll li dan ħalla pajjiżna l-erba' filgħaxija b'titjira ta' Ryanair lejn Bergamo fl-Italja. Minkejja dan is-suspett issa għadhom ma bdewx il-proċeduri biex joħroġ European Arrest Warrant għall-allegat aggressur. Meta fis-sigħat ta' wara l-inċident l-investigaturi marru l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sabu l-vettura tal-allegat aggressur din kienet ipparkjata fil-parkeġġ. Għalkemm il-pulizija ma daħlux f'wisq dettalji, imkejjen fil-korp ikkonfermaw ma' News li s-suspett huwa fuq raġel Libjan li ftit tal-ġimgħat ilu eħel sentenza sospiża mill-qrati Maltin. Filwaqt li uffiċjalment il-pulizija konfermaw li fil-passat il-vittma għamlet 3 rapporti ta' vjolenza domestika. Il-Maġistrat tal-Assa Carol Peralta ħatar diversi esperti biex jgħinuh fil-każ.